U nixtiequkom illi tagħtu applawż kbira lis-semifinalisti kollha li għawarajna l-lejla. Għaliex għandna r-riżultat lest bil-finalisti. Qabel ma nibdew insejħu l-finalisti nfakrukom li l-ordni li se ngħidulhom fiha ma tirrifletti l-ebda pożizzjoni jew klassifika. Nibdew bl-ewwel kanzunetta li tgħaddi għall-finali. U din hija Shame Enya Magri. Taddi wkoll għall-finali il-kanzonetta Heaven Sara Bonnici. Il-kanzunetta li jmiss li taddi għall-finali hija Come Around, Matt Black. Kanzunetta oħra li tagħmilha għall-finali hija Boy Denise Melchior. Kanzunetta finalista oħra hija How Special You Are, Norbert. Kanzunetta oħra li se naraw fil-finali hija Over You, Raquel. Kanzunetta li għamlitha l-finali hija ta' Serenity, Mark Anthony. Kanzunetta oħra x'emozzjoni, ħbieb, x'emozzjoni. Kanzunetta oħra li se naraw fil-finali hija Electric Indigo, Baklava featuring Nicole. Kanzunetta li taddi għall-finali hija Ritmo, Aiden. Kanzunetta li miss taddi għall-finali hija Army, Janice Manjon. Naddu għal kanzunetta finalista oħra. U din hija ta' Nicole Hammett, A Lover's Heart. U l-kanzunetta li jmiss li ngħidu biex tkun parti mill-finali
Iata Nicola Zoppardi into the fire. Naddu għal kanzunetta oħra finalista u din il-kanzunetta iġġib l-isem ta' Hey Little, Richard Edwards. U l-kanzunetta li misnajtu għal-finali hija Revelazzjon ta' Ġenna! Mela, fadal l-aħħar żewġ postijiet fil-finali. Lima kanzunetta taħsbu li mista ddi għal-finali ta' għada. Kanzunetta finalista hija Out of Sight, Emma. L-aħħar hux. Fadal biss l-aħħar kanzunetta li se tagħmilha għall-finali fadal l-aħħar post. Infakrukom li għajatnilhom bl-ebda klassifika kif għadna l-ewwel u bl-ebda pożizzjoni. Ekku. U dik il-kanzunetta li se tieħu dak il-post fil-finali. Lim taħsbu li hi? Il-kanzunetta Look What You've Done Now Mirjana Conte! Proset kbira lill-finalisti kollha nixtiequ nagħtu applaws kbira wkoll lis-sitta li ma rnexxilhomx jagħmluha għall-finali. Nixtiequkom illi Tismaw nisew fuq din għaliex kif għadnilkom għandna sorpriża l kulħadd. Importanti anke l-kantanti ta' warajna. L-ewwel grazzi l kull wieħed waħda minnhom. Però tajb ngħidilkom illi kif għadnilkom kellna sorpriża u din hija waħda mill-ħafna li kellna. Il-vjaġġ ta' xi ħadd minn dawn ta' warajja mhux se jaqaf hawnhekk. Għax minn issa stess se terġa' tiftaħ votazzjoni ġdida biex xi ħadd minnhom bil-vot tal-pubbliku jingħaqad mal-finalisti dagħha. Dan kollu jiddependi 100% mill-vot tagħkom il-pubbliku. Issa f'idejkom il-pubbliku biex tivvutaw u tażlu l-kanzunetta finalista li se tingħaqad mal-kumplament tal-finalisti. Għandkom ċans biex tivvutaw sa' għada biex bekk imbagħad għada stess dik il-kanzunetta nerġgħu narawha fil-finali. Issibu aktar dettalji fuq il-mezzi soċjali tal-Malta Eurovision. Dan huwa ċans tagħkom biex issalvaw dik il-kanzunetta li tixtiequ terġgħu taraw fil-finali. Dan huma sitta u n-numri abbinat ma' dawk is-sitta inħeġġiġkom ibdew ivvutaw issa. Yeah.
Din kienet serata speċjali mimlija memorji u ħafna emozzjonijiet. Grazzi kbira lill-kantanti kollha u lil dawk li għamlu din is-serata waħda li se tinkiteb fl-istorja tal-Eurovision. Raj, għamilnija. Għamilnija. Wow. Grazzi u lil tajjeb, signuri. Grazzi. Grazzi mill-qalb.